5 snin ilu Malta kollha waqfet. Kien kmieni war nofsinhar meta bdew jidħlu rapporti ta' karozza bomba fil-limiti tal-Bidnija bi ftit tal-ħin wara tidħol il-konferma li mara tilfet ħajjitha. Kienet kienet bint, kienet ġurnalista, iżda fuq kollox kienet persuna li taf tħobb. Daphne Caruana Galizia kienet ġiet assassinata ftit il-bogħod minn dara fis-16 ta' Ottubru tal-2017. L-Ewropa u d-dinja kienu xelu bl-aħbar xokkanti f'pajjiżna u snin wara l-Unjoni Ewropea din il-ġurnalista qalbina għadha tfisser ħafna. F'intervista li tagħti il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet hija qalet li x-xogħol ta' Caruana Galizia mhux se jintesa' qatt. Daphne tfisser eroj, tfisser mara li b'kuraġġ kbir, weħeda, kienet twetta investigazzjonijiet f'korruzzjoni, fuq investigazzjonijiet dwar reati li seħħu f'pajjiżna u anke barra minn pajjiżna. Kienet tagħti l-informazzjoni lil ġurnalisti barranin, kienet kellha mod ta' kif tinvestiga li ma' kull min tiltaqa' jgħidulek ma kienx hemm persuna waħda bħala. Kienet ta' 3 subien, jiena li jien ta' 4 subien, tara li mara, oħt u tifla Maltija insterqet mis-soċjetà sempliċiment għax xi ħadd rid jgħalqilha ħalqa. Fl-Unjoni Ewropea u jiena nirċievi mistoqsijiet minn ġurnalisti minn madwar l-Ewropa jgħiduli aħna x'nistgħu nagħmlu. Ir-risposta tiegħi dejjem hi tiqfux tistaqsu il-mistoqsijiet. Tibżawx tistaqsu il-mistoqsijiet. Il-liġijiet li aħna nagħmlu bħalissa huma b'risposta ta' dik it-traġedja ta' dak l-assassinju li seħħ f'pajjiżna bi protezzjoni b'impunità li aħna rridu inkomplu niġġieldu. Roberta Metsola qalet li pajjiżna għandu bżonn iktar żgħażagħ li jażlu l-ġurnaliżmu bħala professjoni sabiex ix-xogħol li għamlet Daphne Caruana Galizia jibqa' ħaj. Jekk għandek prinċipji li trid tiddefendi, trid toħroġ u tiddefendihom bil-vuċi tiegħek, mhux bil-vuċi ta' ħadd ieħor, mhux bil-vot ta' ħadd ieħor. Jiena bħala politiku li vera dħalt fil-politika bħala żagħżugħa meta kelli 15-il sena, rajt li post Malta kien fl-Unjoni Ewropea. Dak kien it-tir tal-ġenerazzjoni tiegħi u għandna biex inkomplu insibu dawk it-tiri tista' tgħid il-miri tal-żgħażagħ li għandna f'Malta u f'Għawdex illum. Jiena liż-żgħażagħ meta mmur li fl-iskejjel inkellimhom, inħeġġiġhom biex jivvotaw, inħeġġiġhom biex jarfu ir-rwol tal-mara fil-politika, ir-rwol taż-żgħażagħ fil-politika u l-importanza li jekk ma tivvotax xi ħadd ieħor ħajjieħu deċiżjonijiet li forsi lilek ma jogħġbukx minflokok. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola spjegat għaliex huwa importanti x-xogħol tal-midja u l-ġurnalisti. Il-ġurnaliżmu huwa kruċjali li inti għandek ġurnalisti bħalek li tistaqsi l-mistoqsijiet